Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se tkun imnedija white paper għal konsultazzjoni sabiex jiġi regolat l-użu responsabbli tal-kannabis f'pajjiżna. Waqt mistoqsijiet mill-ġurnalisti il-Prim Ministru Robert Abela qal li fil-fatt issa hemm pjanijiet sabiex fuq livell ta' kabinett jibdew id-diskussjonijiet dwar l-emendi fuq din il-liġi. Saħaq li issa wasal iż-żmien sabiex jittieħdu passi konkreti sabiex jiġi evitat li ħafna żgħażagħ u persuni li jagħmlu użu responsabbli minn din is-sustanza jgħaddu minn inkwiet żejjed. Għalissa għandna sitwazzjoni ta' depenalization sa' ammont ta' 3.5 grams. Qed nitkellmu fuq li l-ammont jiżdied ftit minn hekk u min ikun qiegħed fil-possess ta' dak l-ammont, jiġifieri tal-ammont miżjud minn dak li qed nitkellmu dwaru llum, ma jitressax quddiem il-Drugs Tribunal. Il-Prim Ministru spjegaw wkoll li ser jiġi diskuss id-dritt li persuna tkun tista' tkabbar il-kannabis f'ammont iżgħar għall-użu personali u responsabbli. Qed nitkellmu wkoll mbagħad dwar jekk ukoll kollok xi dritt li tkabbar numru ta' pjanti li mhux se jkun wieħed eċċessiv. Il-Prim Ministru saħaq ukoll fuq ir-responsabbilta u l-bilanċ. Irridu nkunu responsabbli wkoll, jiġifieri mhux ngħidu minn estrema l-oħra, ma nemminx fl-estremitajiet imma nemmen fil-bilanċ.